F'Marzu ta' din is-sena madwar 800 negozju ġdid bdew igawdu mill-għajnuna tal-Gvern, dik tal-Covid wage supplement. Dan minn informazzjoni li kiseb One News mill-Ministeru għall-Intrapriża li wriet li mix-xahar li għadda din l-għajnuna bdiet tingħata lill-aktar negozji f'pajjiżna. Mill-bidu tal-pandemija minn meta l-Gvern beda jħallas il-pagi lin-negozji, il-Gvern investa 400 miljun euro. Minn dan l-inċentiv kollox kien hemm 17,776 negozju li rċevew il-Covid wage supplement. Minn dawn 12,365 kienu kumpaniji li jaħdmu għal rashom. Il-Ministru għall-Intrapriża dalli qalet li l-ħaddiema huma l-prijorità għal dan il-Gvern li waqt pandemija qed jagħti l-għajnuna meħtieġa sabiex isalva l-impjiegi. Fil-fatt għalina l-wage supplement huwa importantissimu biex ngħinu lin-negozji u biex ngħinu finalment lill-ħaddiema. Meta ħarġet il-legal notice li introduċiet numru ta' restrizzjonijiet u allura kellna negozji li bil-fors kellhom jalqu, aħna aċċertajna ruħna li nagħtu opportunità oħra lil dawk in-negozji biex ikunu jistgħu japplikaw għal ħaddiema kollha li għandhom fuq il-kotba tagħhom u japplikaw għal wage supplement.